Fid-depow tal-Pulizija fil-Furjana hemm stqarrijiet li juru bl-aktar mod ċar kif l-Ispettur Eltin Taljana fil-passat kien involut f'żewġ każijiet kriminali. Dan minkejja li l-istess Spettur Taljana qal li huwa qatt ma ġie interrogat dwar xi każ. Iż-żewġ każijiet li l-Pulizija għandha stqarrijiet dwarhom tal-istess Spettur tal-Pulizija jikkonċernaw il-każ tal-ħruq tal-bib tad-dar tal-Editur Maniġerjali tal-Malta Today Xavier Balzan fis-sena 2007 u investigazzjoni interna tal-Pulizija dwar allegazzjonijiet ta' assoċjazzjoni ma' kriminali. Meta l-Orizzont talbet lill-eks Ministru Tonio Borg jikkummenta dwar l-allegazzjonijiet ppubblikati dwar il-każ tal-Ispettur Taljana, huwa ċaħat li kien hemm xi investigazzjonijiet fuq uffiċjali li servew fil-Ministeru tiegħu. Dan minkejja li Eltin Taljana serva bħala uffiċjal tas-sigurtà mal-istess eks-Ministru Tonio Borg, meta dan kien imexxi l-Ministeru tal-Intern fi żmien l-amministrazzjoni preċedenti. Minkejja ċ-ċaħda ta' Tonio Borg, skont l-Orizzont għalkemm kien interrogat u ntalab jiċċara l-pożizzjoni tiegħu, l-Ispettur Taljana baqa' javvanza fil-grad tiegħu fil-korp. Eltin Taljana kien ukoll fiċ-ċentru ta' kontroversja fil-jiem li għaddew fil-każ ta' Daryl Luke Borg li spiċċa akkużat intortament fil-qorti b'hold-up f'ħanut f'Birkirkara dan ix-xahar. Huwa spiċċa għamel jumejn il-ħabs jistenna biex jitkomplew proċeduri li huma kellu xejn x'jaqsam magħhom. Kif ħarġu dawn il-fatti, il-Gvern kien pront fl-aġir tiegħu u f'temp ta' ftit jiem waqqaf kummissjoni apposta biex tinvestiga dan il-każ.